Il-pilastri fundamentali tad-demografija bidlu sinifikament bejn il-1979 u 2004 kienet jiġri fenomenu ieħor. Jiena bdejt billi għadt li meta ddaħlet is-sistema fis-79 il-massimu li fuqha qed ħadem il-pensjoni kien tkellmu bil-euros kien kważi 14,000. U żewġ terzi tiegħu kien il-massimu. Li kienet salarju, anke żewġ terzi kien salarju qawwi ħafna fin-1979 li kien jassigurak pensjoni dħul li jista' jħallik tgħix mhux b'dinjità ma tgħix tajjeb waqt meta inti irtirajt. X'ġara? Dak il-14,000 euro li jena għamluħ bil-Malti kien 6,000 Maltin. F'perjodu ta' 27 sena żdied biss approximately għal 15,000 u 7,000 euro. Għamluħom Maltin 6,750. Mela, f'27 sena dak il-massimu li fuqha qed tinħadem il-pensjoni, fuqha qed tinħadem id-dħul tal-pensjoni li sa tieħu inti, żdiedet biss miżerjament inqas minn kważi nistgħu ngħidu 1,500 euro, 27 sena. Fisser da. Fl-istess żmien, dak li qabel iż-żewġ terzi tal-4,000 kienet paga tajba, rajda il-massimu tal-pensjoni li tista' tkun intitolat għaliha, fi-2004 dak intela għax qed nafex il-1,000 euro Maltin. Għala da jfisser hekk kif persuna daħal fil-ħajja tax-xogħol u għandek persuna li daħal fil-ħajja tax-xogħol żmieni qabel u rtira fl-1982 id-dħul tal-pensjoni tiegħu ipparagonat mal-paga medja kien tajjeb ħafna. Kien jilħaq iż-żewġ terzi. Però persuna, ngħidula persuna B, li ltirat fl-2004 id-dħul tagħha ġie mikel kemm imħabba l-inflazzjoni u kemm imħabba li r-relazzjoni bejn is-salarju medja u l-pensjoni il-firxa kibret ħafna. Mela hawnhekk għandna żewġ fenomeni li issa jaħduna għall-istadju li jmiss. Id-demografija tbidlet għall-ħażin għax qed ngħixu iżjed u qed ikollna inqas wilt u l-adekwazija waqgħet għax ir-relazzjoni bejn il-massimu tal-pensjoni li fl-1979 kien mal-paga tal-President. Fast forward fi-2004 ma' salarju medja dak iż-żmien ir-relazzjoni korrelat. Mela hawnhekk għandna żewġ fatturi importanti li influenzaw id-diżinn tar-riforma li saret fl-2004 u 2005.